L-impjant il-ġdid tar-riċiklaġġ f'Ħalfar mistenni jirriċikla 15-il tunnellata ta' skart fis-sena. Dan l-impjant li l-għan tiegħu huwa li jtejjeb l-maniġġjar tal-iskart se jitratta tipi ta' skart li sa issa kienu jintefgħu fil-miżbla bla ebda proċessar. Dan l-iskart issa se jibda jiġi proċessat u jkun parti mill-ekonomija ċirkolari u permezz tiegħu pajjiżna se jilħaq il-miri ambjentali iffissati mill-Unjoni Ewropea. Tkellimna ma' Daniel Tabone li huwa uffiċjal tal-Wayserv u spjega kif se jkun qed jitħaddem dan l-impjant wara li jasal fih l-iskart minn faċilitajiet oħrajn tal-Wayserv. Mbagħad għandna proċess li jintgħażel ġifieri jiġi poġġut f'areas apposta lihom, u mbagħad dan jgħaddu pereżempju it-tajers jgħaddi minn ġo baler jiġi mafus ġo balla li hija kważi 900 kilo. Li mbagħad meta jkollna ammont sostanzjali ta' dal-materjal biżżejjed biex nesportaw dan ħanesportaw bħall-ekonomija ċirkulari. Għandna x-shredder li dan ħanaddu minnu saqqiet waħedhom li għandu wkoll kalamita li nkunu nistgħu niġbdu il-ħadid minnu u dak il-ħadid minflok jintilef nibgħatu ħar-riċiklaġġ u li njagħmlu wkoll l-iskop tagħna huwa li nsibu swieq biex inkunu nistgħu nirriċiklaw. Daniel Tabone spjega li l-affarijiet li se jiġu esportati ħafna minnhom se jintbagħtu f'pajjiżi tal-Unjoni Ewropea li permezz tagħha l-iskart tagħna se jkun riżorsa li jiddaħħal fl-ekonomija ċirkolari. Ma dan l-impjant huwa pedina importanti ħafna biex nilqu l-miri għalfejn għax qabel sfortunatament ħafna mill-materjal bħas-saqqijiet u l-injam kienet jispiċċa ġewwa l-miżbit tagħna. Ġifieri naqsu l-iskart milli ġej sejjer fil-miżbit jiġi hawnhekk u bekk nkunu qed ngħinu biex nilqu dawk il-miri.